Sudanista 24 sena residenti fiċ-ċentru miftuħ tal-Marsa inżamm arrestat wara li tressaq il-qorti mixli li darab ħafif lil martu f'inċident li seħħ fis-19 ta' frar li għadda u kien akkużat ukoll li għeddida u li kkawżala biża li se tintuża violenza kontrija. Ien xwieb ta' 33 sena minn Buġibba tressaq il-qorti akkużat li seraq id-diesel minn garax kummerċjali dan wara li l-allegat vittma ara fil-pjanċa ta' reġistrazzjoni tal-karozza tal-akkużat. Xwieb kien akkużat b'ser aggravat li rċieva materjal misru u li hu riċediv. L-akkużat ilu mfittex mill-pulizija minn Diċembru u ġie arrestat mill-pulizija reċentament. Xwieb u jġeb mhux ħatu nagħta l-ħelsi mill-arrest fuq garanzija personali ta' 5,000 euro. Il-qorti kriminali se tisma' xhieda ta' kumpanija tal-imħatri li allegatament wettqet frodi ta' 14 miljun euro. L-akkużi dwar frodi saru minn ex-sieħef fin-negozju ta' din il-kumpanija Antonio Stampolidis. Stampolidis li qiegħed jirrappreżenta kumpanija oħra qiegħed ifittex il-kumpanija li kien jaħdem magħha danni ta' 14 miljun euro fuq kuntratt. Ix-xhud qed jallega l-firma tiegħu ittieħdet minn dokumenti ieħor biex tintuża fil-kuntratt li hu ma qabilx miegħu. Idħol fuq 1.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq 1 permezz ta' 1 Play.